Hekk kif għandi ġimgħa mis-sentenza tal-Qorti tal-Appell dwar id-dil fraudolenti tal-isptarijiet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien mad-deputat Adrian Delija preżentaw protest ġudizzjarju sabiex il-Kummissarju tal-Pulizija jinvestiga xi ħaġa li s'issa għadu m'għamilx. Fil-protest intqal li jekk fi żmien ġimgħa l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffà, l-Avukat tal-Istat u l-Avukat Ġenerali ma jieħdux passi kontra dawk involuti fid-dil tal-isptarijiet, il-Partit Nazzjonalista les li jieħu proċeduri ulterjuri. F'kummenti quddiem il-qorti wara li ġie preżentat il-protest ġudizzjarju, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Angelo Gaffà baqa' ċas quddiem dan l-iskandlu fil-waqt li saħaq li kull nuqqas biex jinġibu lura l-400 miljun euro huwa tradiment lejn il-poplu Malti u kollu. Propju il-ħadd li għadda 3 ijiem ilu jiena tajt 3 ijiem lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jieħu azzjoni ċara. Huwa evidenti li llum it-tielet jum il-Kummissarju tal-Pulizija ma jrid jagħmel xejn. Ma jridx jagħmel xogħol, jrid ikompli anke hu jittradixxi kif diġà tradixxew Joseph Muscat u sħabu, Robert Abela u sħabu lill-poplu Malti. Irid jittradixxi wkoll l-Avukat Ġenerali, jittradixxi wkoll Kummissarju tal-Pulizija. Bernard Gregg fakkar li l-ġimgħa l-oħra l-qorti konfermaw il-fatti kif inhuma li f'dan id-dil fraudolenti il-Gvern kien kompliċi u għalhekk la darba l-Gvern ma jrid jagħmel xejn, dan ifisser li jrid jibqa' kompliċi. Bernard Gregg saħaq li l-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli jiġġieled din il-kawża sabiex fl-aħħar mill-aħħar jirbaħ kull ċittadin. Wara li l-qorti il-ġimgħa l-oħra iddikjarat li kien hemm emil dolus minn diversi nies. U allura illum irsaqna biex ħadna azzjoni ġewwa l-qrati Maltin. Mhux aċċettabbli aktar it-tkaxkir tas-saqajn. Jekk imbagħad se jibqgħu dawn il-persuni ma jagħmlu xejn, aħna nirriservaw li nieħdu azzjonijiet oħrajn. Għalina nerġa' ngħid għaliex aħna skont il-qorti l-uniċi nies li qegħdin infittxu l-interessi tal-pajjiż mhux aċċettabbli li min suppost jagħmel dmiru jibqa' ma jagħmilx dmiru. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li huwa naċċettabbli li għadhom ma tieħdu l-ebda passi fil-konfront tal-akbar frodi f'pajjiżna u spjega illi kieku ma kienx hemm involuti nies li huma fil-poter jew li kienu fil-poter kieku diġà tieħdu l-passi neċessarji. Apparti minn hekk Adrian Delija qal li fil-protest ġudizzjarju preżentaw lista twila ta' diversi esponenti fil-Partit Laburista li b'xi mod jew ieħor kienu involuti f'dan id-dil fraudolenti. Wara 9 ijiem għadhom ma ttieħdu ebda passi. U allura fil-protest ġudizzjarju li għamilna qed nitolbu l-Avukat Ġenerali, l-Avukat tal-Istat u lill-Kummissarju tal-Pulizija illi jagħmlu dmirhom, illi jagħmlu xogħolhom. Kieku kien hemm azzjoni illegali ta' kwalunkwe persuna oħra, kieku diġà ittieħdu l-passi. Giulia Falzon għal Net News.